Fl-aħħar sigħat feġġew 3 każijiet ġodda ta' coronavirus f'pajjiżna minn fost 731 test illi saru. B'hekk il-każijiet il-pożittivi f'Malta jlaħqu l-480 illi ħarġu minn 35,727 test illi saru f'pajjiżna. Fl-istess ħin, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, qalet li 7 persuni oħra fiequ mill-marda biex bekk issa n-numru ta' persuni li fiequ mill-marda ilaħħaq 399. Malta issa għandha 77 każ attiv ta' COVID-19. Il-Professur Gauci spjegat li 3 każijiet ikkonfermati il-kol kellhom is-sintomi, ikkuntattjaw huma stess lill-awtoritajiet u sarilhom it-test. 2 mill-każijiet ikkonfermati, 2 jidher illi kellhom kuntatt ma' persuna illi riżultat fil-pożittiv il-ġimgħa l-oħra. Dawn huma Malti ta' 33 sena u Maltija ta' 50 sena, illi qarib tagħha kellu kuntatt mal-persuna infettata. L-awtoritajiet tas-saħħa għaddejjin bl-intraċċar tal-kuntatti tal-persuni. It-tielet każ huwa ta' ħaddiem fil-qasam tas-saħħa ta' 26 sena illi ħadem l-aħħar jum qabel ma beda bis-sintomi. L-awtoritajiet tas-saħħa mhux biss qed jagħmlu assessjar tar-riskju ta' dan il-każ iżda għaddejjin ukoll bl-intraċċar tal-kuntatti tiegħu. Il-Professur Gauci spjegat illi b'kollox 14 persuna qed jieħdu l-kura fl-isptarijiet. Minkejja li t-tnejn bdew jitnaqsu l-miżuri fosthom dawk imposti fuq stabbilimenti kummerċjali, il-Professur Gauci appellat għal kawtela. Ma nistgħux ikollna sitwazzjoni bħalma kellna l-bieraħ fejn rajna numru ta' nies li ħarġu. Dan hija sitwazzjoni li jekk aħna ħanibdew jkollna nies li joħorġu jiltaqgħu ma' nies oħrajn, hemmhekk ħankun qegħdin nirriskjaw dak kollu li ħdimna għalih. Allura l-appell tiegħi huwa flimkien ma' saħabi u kollegi kollha li rridu nqogħdu attenti il-miżuri li aħna ma jkollniex kuntatt ma' nies oħrajn ħlief ma' dawk li huma li jaħdmu miegħek is-soltu u dawk li inti jkollok fil-household m'għandux ikun. Spjegat ukoll kif l-użu tal-maskri jew visors fl-istabbilimenti jew fuq it-trasport pubbliku issa joħroġ mill-lat dwar is-saħħa pubblika tal-liġi Maltija, għalhekk persuni li ma jobdux dawn ir-regoli ikunu qed iwettqu reat. Reat joħroġ mill-liġi tas-saħħa pubblika, il-Public Health Act. U allura hemmhekk jekk jkun hemm kontravenzjoni din timxi bħal kontravenzjonijiet oħra li s-soltu jittieħdu kontra dawk il-persuni li jkunu kisru l-liġi taħt il-Public Health Act u hemmhekk inti jkollok każ fejn jiġi jitressaq propju l-qorti. Fit-tweġiba għal domanda li għamel One News, il-Professur Gauci iċċarat ukoll li dan mhux iż-żmien li persuni li samu akkomodazzjoni alternattiva minħabba li jgħixu ma' persuni vulnerabbli jirritornaw id-dar. Għalissa għadu mhux iż-żmien li huma jirritornaw lura għaliex sa issa għadna qegħdin friskju u allura rridu nkomplu nipproteġu lin-nies li huma vulnerabbli.